Tejb ħanqraw issa mill-Vanġelu skont Mattew, kapitlu 4, pass qasir fejdilna li Ġesu mar idur fil-Galilija kollha, jgħallem fis-sinagogi tagħhom jipproklama l-Evanġelu tas-Saltna u jikkura kull mart u kull debolizza fost in-nies. Ir-rapport dwaru nfirex mas-Sirja kollha u ġabulu l-dawk kollha li kellhom xi invalidità, afflitti minn mart u ġaħat varji u l-indemonjati u l-epilettiċi u l-paralitiċi u kurom. U segwewh folol kbar mill-Galilija u d-Dekapoli u Ġerusalem u l-Ġudea u r-reġjun lin mill-Ġordan. Amen. Nissiet asmawiet nitolbuk sabiex tbierek dawn il-żewġ siltiet mill-kelma tiegħek li għadna kemm qrajna. Waħda li turina kif inti tieħu ħsieb imqar il-dawk li huma magħkusin, mormija, minsija. Inti wetna li tibqa' dejjem magħna sabiex tfarraġna anke meta nkunu għaddejjin mill-wied ta' dell il-mewt. Ukoll mulej irrodulek ħajr għal din il-ġrajja dwar ibnek Ġesu Kristu li inti ħdimt fostna għal salvazzjoni eterna tagħna. Grazzi missier tal-nistgħu nħarsu lejh u fih insibu l-mistrieħ tagħna. Grazzi tal-li għallimtina nerfaw il-madma tiegħu u nġorru il-tabija ħelwa tiegħu. Grazzi missier tal-li inti wasalt biex għamil dar ħwejjeġ kbar magħna. U nitolbuk sabiex tagħtina fehma aħjar u tagħtina wkoll dixxerniment sabiex narfu il-tajb mill-ħażin u insegwu dak li huwa tajjeb, nobbli, aċċettabbli u ġust f'għajnejk. U da tolbuh għal glorja akbar ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Dal-għadin kif rajna huwa ġabra fil-qosor tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu. Mattew matul l-Vanġelu tiegħu kemm il-darba jieqaf u jgħidilna fil-qosor l-effett illi Ġesu kien ħalli fuq in-nies ta' żmienu. Jgħallem fejjaq jiġbed in-nies warajh. Il-kotra tan-nies, il-popolarità ta' Ġesu, speċjalment fil-bidu kienet kbira ħafna u bir-raġun il għaliex kellu faċilità kbira kien fejjaq kull tip ta' mart immedjatament tant li in-nies ovvjament inġibdu lejh. Mattew irid joħroġ l-uniċità ta' dan il-personaġġ storiku Ġesu ta' Nazaret. Li l-emejja li għamelu ħadd qablu ma' minnhom. Anke Nikodemu qallu aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla għax ħadd ma jista' jagħmel dawn is-sinjali jew dawn il-mirakli tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Illum qiegħed jiġri minn dal-aħħar 120 sena. Qed jiġri żball komuni ħafna. In-nies qed jaqraw l-Iskrittura u jaħsbu li dak li ġara dakinhar fi żmien Ġesu u permezz ta' Ġesu il-Messija allura għandu jiġri llum ukoll. Dan mhux il-każ u allura rriżulta li llum hemm il-Pentekostaliżmu mbagħad aktar tat il-movimenti karizmatiċi illi jassumu illi Ġesu ta' lil kull Kristjan l-awtorità li jaħdem il-mirakli u ifejjaq in-nies. U allura din il-popolarità ta' laqat ta' fejqan u affarijiet hekk li iltqajna magħhom ngħixu magħhom kważi llum il-ġurnata. Irridu naraw eżattament dana għandhom raġun jew irridu nafsu kif jgħidilna Mattew illi der Ġesu bin Alla u biex jagħtina prova tiegħu innifsu ħadem dal-mirakli unikament u dawk in-nies li huwa iddelega bħala l-kelliema awtorevoli tiegħu u ċoe l-apostli u nafu wkoll xi uħud li kienu fil-qrib ħafna mal-apostli bħal Barnaba li kien ħaddiem kollega tal-Apostlu Pawlu, Filippu u Stifnu. Fil-Knisja Apostolika il-mirakli kienu abbondanti
il-għaliex Alla kien qiegħed jagħti bidu għal ħidma ġdida. Ġesu qal jien se nibni l-Knisja tiegħi. F'Pentekoste bdiet tinbena il-Knisja u għadha tinbena sal-lum. Pawl Apostlu jgħid illi l-Apostli servew bħala il-pedament tal-Knisja. M'hemmx għalfejn tkun bennej biex tintebaħ illi il-pedament jitqiegħed darba imbagħad l-istruttura fuq il-pedament. Tajb, allura dak li aħna naqraw fit-Testament Ġdid, speċjalment fejn jitlu mirakli u eġubijiet u meravilji, irridu nifhmu illi Alla kien qiegħed jawtentika, kien qiegħed biex ngħidu hekk ipoġġi l-ferma tiegħu fuq dawn in-nies imqabdin minnu biex jgħaddulna rivelazzjoni ġdida. Ta' bilħaq fil-Bibbja hemm element mirakolus, però wieħed jinduna wkoll jekk jaqra minn 10 sa 10 illi l-mirakli l-aktar li ġraw kienu fi żmien Mose u Ġoswe sakemm daħlu l-Lut daħlu fl-Art Imwiegħda, imbagħad meta il-fidi f'Jaħweb kienet ipperikolata li tiġi fix-xejn, Alla reġa' mirakli kbar lil Elija u Eliżew, imbagħad l-aħħar stadju b'mod speċjali lil Ġesu ta' Nażaret u l-Apostli tiegħu. Frattant il-Pentekostali u karizmatiċi jużaw ċertu testi mill-Iskrittura, jabbużawhom biex jippruvaw jikkonvinċuna li dak il-prattiċi tagħhom huma leġittimi Alla jridhom. Waħda mill-passi huwa fil-Ġwanni 14 fejn Ġesu jew tassew ngħidilkom min jemmen fija qatt jagħmel hu wkoll l-opri li nagħmel jien. U akbar minn dawn se nagħmel għax jien sejjer għand il-Missier. Min jemmen fija, ma kull Kristjan ġenwin, Ġesu qed jgħid illi qatt jagħmel hu wkoll l-opri li nagħmel jien. U akbar minn dawn jerġa' se nagħmel, ġifieri Ġesu għamel opri kbar. Ikkalma t-tempesta, saħansitra qajjem il-katavri mill-mewt. X'inhu ma tal-opri akbar illi aħna se nagħmlu? Li nlaqgħu in-nies fil-pjazzett u nagħmlu l-palk u nistiednu n-nies biex min għandu l-emigranja jew l-uġieħ fid-dar nippruvaw nfejquhom? Ċertament li le. Nasab jiena dik it-tip ta' xenarju hija twaqqih għall-lajb, twaqqih taċ-ċajt tal-Evanġeli. Dal-affarijiet m'għandhomx ikunu. Ġesu jgħid hawnhekk min jemmen fija qatt jagħmel hu wkoll l-opri nagħmel jiena u akbar minn dawn. Qed jgħidlu innet akbar minn dawn għaliex fl-estensjoni. Ġesu ħadem fil-Palestina. Issa, il-nies tiegħu, id-dixxipli tiegħu kellhom u għadhom jinfiltraw mad-dinja kollha u allura l-opri huma akbar fil-kwantità. Ċertament, il-dixxipli ta' Ġesu, anke l-Apostli nfushom għamlu emejjel akbar minnu fil-kwantità, imma wkoll fl-effett. Hija xi ħaġa meraviljuża illi tqajjem ġisem mejjed mill-mewt, però kemm hija aktar meraviljuża meta Alla jinqeda bik int isser fidil tiegħu biex bix-xandir tal-Evanġelu bl-Evanġeliżmu qajjem jew jimmansa qlub ribellużi kontra tiegħu. Li tikkalma tempesta u fid-daqqa u l-ħin ikun hemm kalma kbira fil-baħar hija xi ħaġa meraviljuża. Imma li l-midinbin ribellużi kontra Alla jiġu mmansati lejh hija emil jerġa' akbar. U dana kollu Ġesu jgħidilna jsir bit-talb. Fil-sentenza twara jkompli jgħid u kull ma tissupplikaw f'ismi, kull ma titolbu f'ismi, dan se nagħmel sabiex il-Missier ikun glorifikat fl-iben. Ġesu qiegħed hawnhekk jagħti fil-qosor tajjeb x'kellu jiġri permezz ta' niesu fix-xandir tal-Vanġelu huma wkoll illi jitolbu sabiex il-Missier iwetta il-kelma tiegħu. Hemm pass ieħor li wkoll inkollu jużawh u jippruvaw jikkonvinċuna illi dak li qegħdin jagħmlu il-karizmatiċi llum u għandu l-barka tagħna. Jiena konvint illi le mhuwiex il-każ.
Però huma jużaw Mark 16 il-konklużjoni tal-Vanġelu ta' Marku fejn jgħidilna li dawn il-sinjali mirakolużi se jakkumpanjaw il-dawk li jemnu. Fismi se jixħtu barra d-demonji, jitkellmu b'isna ġodda u bidejhom jaqbdu s-serpenti u jekk jixorbu xi sem letali, xi valenu li jagħti l-mewt ġifieri, ma jagħmlulhom ebda ħsara. Se jpoġġi jdejhom fuq il-morda u se jgħaddilhom. Mela, jekk ta' bil-ħaġa Ġesu qed jgħid illi dawn il-setat mirakolużi kollha kapaċi nagħmluhom aħna, kif m'aħniex nagħmluhom illum? U mhux biss aħna, imma anke l-karizmatiċi infushom il-Pentekostali infushom ma jagħmluhomx. Ħlief il-ftit mexxejja tagħhom li qegħdin jgħadduhom biż-żmien. Għax anke l-Pentekostali infushom ebda wieħed mu kapaċi jazzarda u jgħidlek li dawn l-affarijiet li Ġesu qiegħed hawnhekk jiena nagħmilhom ukoll, nitkellem bilsna, naqbad is-serpenti, jekk nixrob il-valenu ma jagħmilli xejn, impoġġi idea fuq il-morda u jgħaddilhom. Dawn iż-żewġ passi li jużaw, they prove too much. L-ewwel nett jekk da Ġesu qed jirreferi għal kull Kristjan, tajjeb, kull Kristjan mhux jagħmilhom. Mela fejn il-Knisja ta' Kristu illum il-ġurnata? B'kuntrast, Ġesu fejjaq u għamel emejjel ta' meraviljużi biex juri l-kumpassjoni tiegħu. Għandek armla li kellha dan il-ġuvnot ta' mitila u qegħdin ħerġin bih għad-difna, Ġesu jwaqqafhom u qajjem lil dan il-ġuvnot immedjatament u jroddu lura lill-ommu. Sinjal ta' kumpassjoni tiegħu. Però primarjament Ġesu għamel il-mirakli tiegħu biex jawtentika il-ministeru tiegħu, biex juri fid-der, biex jagħti prova infallibbli illi ta' bilħa għandu awtorità mis-sema biex jgħaddilna r-rieda ta' Alla, tajjeb, u allura il-mirakli iservu bħala autentikazzjoni, bħala konferma illi u ta' bilħa mibgħut mis-sema. Infatti fil-Ġwanni 14 Ġesu jgħid lill-Apostli emnuni li jena fil-missier u l-missier fija, jew almenu emnuni minħabba l-emejjen infushom, minħabba il-mirakli infushom. Il-mirakli huma prova adekwata, ġiena ngħid aktar minn biżżejjed, biex wieħed ħares jikkonsidra lil Ġesu ta' Nazaret u jgħid ħadd ma għamel ġubijiet bħal ma għamel dan il-bniedem. Il-mirakli huma konferma illi Ġesu huwa il-maħtur tal-Alla u għandna nisimgħu minnu. Il-fejqan ovvjament huwa barka evidenti u komda u ovvjament jiġbed l-interess u l-attenzjoni tan-nies. Jien niftakar ukoll meta kont żgħir kien ġie wieħed Assis Kattoliku Irlandiż u qalu ħajamel xi healing service u jiena mort. Qed nifranka ma nilbis iktar annuċċali. Qed tifhem, kont għadni żgħir jiena ġifieri, però nafu x'isir. Claims stravaganti, però xin tiġi biex tara b'għajnejk xi ħaġa tissir, niftakar kien waħda qamet minn fuq il-wheelchair, imxiet 3 passi u mbagħad kellhom iżommuha u qalu dan huwa miraklu. Ejjew ma nkunux imtzatzen. Ejjew ma nkunux gullible biex ngħiduha bl-Ingliż. Gullible ġifieri li tibla kollox. Li tkun naif. Li tkun m'intix kapaċi tara fil-ġenwin mill-fals. Jekk xi ħadd jagħtik 50 euro ma tiċċekkjahiex biex tara għandix il-marki ta' karta tal-flus legali. U allura fejn jitlu affarijiet spiritwali m'intix kapaċi nittixxerlu, m'intix kapaċi nażlu il-ġenwin mill-fals. Ħafna morda iva jattendu dawn il-laqat karizmatiċi għax ovvjament min ma jirġifiena. Hija xi ħaġa naturali li napprezzaw is-saħħa, napprezzaw illi nkunu kapaċi attivi
ma ndependu fuq ħadd. Però dawn jibqgħu diżappuntati imma mbagħad jgħidulhom isemgħu għadi m'għandhomx fidi biżżejjed. Ġejja u jrid ikollok il-fidi. Din hija kattiverja. Din hija krudiltà kbira dak li jkun li diġà huwa magħkus. Diġà huwa dgħajef, diġà huwa batut, imbagħad tittorturah u tgħidlu m'għandekx fidi biżżejjed. Ġesu u l-apostli tiegħu għamlu mirakli istantanjament. Fuq dawk kollha li marru għandhom b'suċċess sħiħ u komplut imqar fuq nies li ma kellhomx fidi. Għajduli, il-tifel tal-armla ta' Najn kif seta' jkollu l-fidi meta Ġesu qallu żagħżugħ qed ngħidlek qum. Jew it-tifla ta' 12 sena illi Ġesu qallha Talita kumi u qamet. Għavolja kienet mejta sematu u bdietu. Jew Lazzru. Ħafna nies Ġesu għamel fidi fuq, għamel mirakli fuqhom illi dawn marru wara u Ġesu fejjaqhom skont il-kumpassjoni tiegħu. Din hija gidba sfaċċata li il-miraklu ma rnexxiex għax m'għandekx fidi. Irridu ngħinhom il dawn nies. Irridu nurruhom illi Ġesu ta' għamel mirakli biex aħna nkunu disposti li nemmnu fih, illi nafdawh fl-uniċità tiegħu. Meta darba il-Farizej marru għandu għalulu rridu naraw minn għandek sinjal mis-sema. Kif inhi di? Trid tara miraklu ieħor meta diġà rajt mijiet jekk mhux eluf ta' mirakli. U Ġesu qalilhom ebda miraklu ma jingħata għal din il-ġenerazzjoni. Ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona dan 3 ijiem fil-fżaq il-ħuta ukoll min il-bniedem, referenza għalih innifsu, se jdum 3 ijiem u 3 iljiem fżaq l-art. Ġesu għalilhom il-miraklu tal-qawmien glorjuż tiegħi mill-mewt għandu jkun biżżejjed biex jikkonvinċi lil kulħadd. Però araw il-ħinja tagħna. Ma tanix biss dak il-miraklu, ma tagħna patafjun ta' mirakli oħra minn għand Ġesu. Biex ma jkollna ebda dubju fih. Ebda dubju fih. In-nies li ma kellhomx fidi Ġesu wkoll fejjaqhom, anke fejjaq nies li kienu edewwa tiegħu. Malku wieħed minnhom li kien fost il-kontingent ta' soldati u nies oħra li marru biex jarrestawh fl-ort tal-Ġetsemani. Pietru bil-żelu għami tiegħu qatalu idintu Ġesu fejqu. Malku ma pretendix il-miraklu, ma talabx għal miraklu, Ġesu xorta waħda fejqu. Minn hawn biss tinkixef il-falsità ta' dawn il-fejjieqa moderni, il-faith healers. Invenzjoni ġdida din, riċenti, qegħdin ngħidu li l-Pentekostalizmu beda 120 sena ilu. Qabel ma kenniex dil-problema. Immissa isna tant m'għandniex tarif bibliku u m'għandniex l-eruq tagħna imniżla fl-iskrittura mqazza illi nies kapaċi tbellagħlhom kollox. Kapaċi tbellagħlhom kollox. U l-istess jott għal profezziji folots għaw persuni sejħu pastors għaw Malta illi għamlu profezija li Ġesu rieġa ġej, id-data li tasal, Ġesu ma ġiex u jibqa qisu ma ġara xejn. Qisu ma ġara xejn. In-nies jibqgħu jmorru jisimgħu il-nies bħal dawn illi skont l-iskrittura dawn huma profeti folots. Għax jekk inti tagħmel profezija u dik il-profezija ma sseħħx, int profeta fals. Imqarek tagħmilha darba. Imma lihom il-ħin kollu jagħtu l-profezziji. Issa jseħħaw xew le ma jimpurtomx. Imbasta qed jiġri das-sensazzjonaliżmu. Imbasta din il-crave li għandna biex naraw xi ħaġa mhux tas-soltu nippruvaw nissodisfawha. U l-istess jott għall-ilsna li jikklejmjaw li qegħdin jitkellmu bilsna ġodda, tajjeb, meta huwa evidenti
illi dawn mhumiex lingwi li jitkellmu, imma huwa sillabar huwa sillabar bla sens, illi ma jagħmel sens. Meta l-Apostlu Pawlu jgħid li 2 jew 3 l-aktar jitkellmu bl-ilsna fil-Knisja, da tmur fil-Knisja u kollha kemm huma Babilonja sħiħa ta' gibberish ngħidulu bl-Ingliż. Ħsejjes ħerġin mill-fom bla sens. U kollox għaddej bħalli kieku dan huwa Bibliku. Bħalli kieku dan huwa għandu l-approvazzjoni tal-Alla. L-aħwa rridu qumu u nipprotestaw. U l-dawn in-nies maqbudin f'din ix-xibka ta' ngan, irridu ngħinuhom, niftħulhom għajnejhom. Anke jekk aħna nqablu il-mirakli li jagħmel Ġesu l-Apostli tiegħu mal-taparsi mirakli qed jiġru llum, tara differenza enormi. Hemm differenza daqs kemm il-vant u mbiegħed mill-punent. U min ma jindunax allura jew għami u nnifsu, jew m'għandux idea x'tajt l-Iskrittura. Ħanibdew daqsxejn u naraw x'differenzi hemm bejn il-fejqan ta' parsi tal-lum u l-fejqan illi wettaq Sidna Ġesu. Ġesu l-ewwel nett qatt ma falla. Qatt ma falla milli wettaq miraklu. Meta rrid jagħmel miraklu, dak il-miraklu għamlu. Dak il-miraklu għamlu u wera il-qawwa tad-drijaw. La darba miraklu huwa qatt talla, impossibbli jfalli. Għaliex għax Alla kollox hu possibbli. U allura u veru li Ġesu mhux dejjem għamel tentattiv biex wettaq miraklu, meta kien f'Nazaret pereżempju, apposta m'għamilx mirakli. Qed tifhem? Però għaliex għax Ġesu qatt ma ssodisfa il-kapriċċi tal-udjenza tiegħu. Meta marru qalulu rridu naraw mirakli. Le. Il-mirakli mhux biex jissodisfaw il-kurżetta tiegħek u laqqas biex jiddeverti bihom. Il-mirakli huma s-siġil tal-Alla fuq il-ministeru tas-serv tiegħu. F'dal każ ta' Ġesu innifsu. Ġesu qatt ma tefa' il-perli quddiem il-ħnieżer. Però meta Alla jagħmel emil sopranaturali dejjem hu suċċess. Dejjem hu suċċess. Kontrast dawn it-tentattivi tal-lum, ħansejħulhom tentattivi psikoloġiċi, għaliex ħafna drabi li jiġri huwa ikun dawn il-fejjieqa joħolqu ċerta atmosfera, speċjalment bil-mużika, l-mużika hija fattur maġġuri. U għandu dik il-mistennija illi inti qiegħed f'din atmosfera fejn hemm ħafna nies u hemm dan l-eċċitament u hemm din mistennija, tajjeb, u allura il-moħħ kapaċi jiddetta fuq il-ġisem, dan huwa fatt magħruf. Għandna nsejħulhom fejqan psikosomatiku. Fejn għandek il-moħħ qiegħed jiddetta jew qed jissuġġerixxi lill-ġisem u ċertu nistgħu nsejħulu mart, kapaċi jitfejja hekk. Kapaċi jitfejja hekk, però mart organiku għad irridu naraw xi ħadd minn dawn iċ-ċarlatani illi ifejqu mart organiku. Il-mart organiku mhuwiex infejjaq, mhux kurabbli bil-fidi tal-pazjent. It-tieni differenza. Ġesu fejjaq każijiet estremi. Raġel mwieled għama, raġel mwieled mifluċ, Ġesu ma kienu ebda diffikultà fejjaqhom. L-Apostlu wkoll fejqu raġel zopp mit-twelid, Pietru Ġwanni daħlin fit-tempju qed jitlobu l-karità u Pietru jgħidlu fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi nagħtihulek f'isem Ġesu Kristu qumu imxi. X'qed jiġri llum? Għatin il-fidda u d-deb tiegħek biex imbagħad nibgħatlek xi ilma mirakolus. Imma tinnutaw li dan huwa Rumaniżmu Protestant. Dak li aħna protestajna kontrih fil-Medju Evu u għadna dawn il-ħmerijiet u dawn l-abbużi klerikali qegħdin isiru issa fil-protestantizmu. U allura s-sitwazzjoni hija gravi. Jibgħatlek l-ilma mill-Ġurdan, ilma mirakolus għax imbierek minnu. Mhux l-istess affarijiet jaħasra. Ġesu fejjaq
il-każijiet estremi kalma rrifnu, mexa fuq l-ilma, immultiplika l-ħobs, qaleb l-ilma fejn huma dal-mirakli llum, dil-kwalità ta' mirakli. Għamin bħalissa għaddejjin bil-COVID-19, fejn huma dal-fejjieqa biex ifejqu ħafna każijiet li qegħdin jimlew l-isptarijiet tagħna. U għaliex ma jmorrux u jissollevaw daqsxejn il-tobba tagħna li huma maqtulin bix-xogħol. Għamidu nkunu f'ċertu sens kattivi. Issa, jekk qegħdin jikklejmjaw li kapaċi jagħmlu dawn l-ġubijiet tal-istess kwalità kif għamel Ġesu. Tantx tagħmel. Oħroġ u mur fejjaq. Però dawn li għandhom ħafna rekordju ta' stejjer ma stejjer inventati. X'int tmur biex tara int imbagħad ma jsir xejn. Ma jsir xejn. Nies li jbellaw ir-ros bil-labra. Ibellaw ir-ros bil-labra, irridu jgħaddu biżmien. Irridu jgħaddu biex għaxruk, biex jisfruttawk, biex jieħdu vantaġġ mis-sempliċità tiegħek. Differenza oħra li naraw bejnhom u bejn Sidna Ġesu Kristu. Il-Ġesu fejja n-nies immedjatament. Ma kienx hemm bżonn li tinħoloq din l-atmosfera xisija bil-mużika ta' għaddejja. U b'dan il-preparament mentali. Imma Ġesu immedjatament. Il-baħar tempestus, Ġesu qal iskot. U fid-daqqa u l-ħin il-baħar isir kalma. Meta l-apostli fejqu r-raġel zopp mitwelid minnu fih is-saħħu l-kiesi tiegħu. U da qam u beda joqmos u jifraħ u jfaħħar il-Alla. Ma kienx hemm xi proċess li bil-mod qegħdu jdejħu fuqu u jerġgħu jitolbu fuqu u jerġgħu jmullada biex forsi jsir xi progress. Dejja differenza rridu nagħtu kasa, vera? Il-fatt li il-miraklu jsir istantanjament. U bekk allura wieħed joħroġ konvint illi Ġesu huwa il-mibgħut mis-sema. Fi-Ġwanni 9 Ġesu fejjaq raġel imwiela tama. U dar raġel xin ġabuh fil-kunsil tagħhom il-Farizej biex jgħadduh investigazzjoni. Da qalilhom minn mindu bdiet id-dinja qatt ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed imwiela tama. Kieku dar raġel ma kienx minn Alla, ma kien jistgħmel xejn. Dar raġel fis-sempliċità tiegħu jħassra. Induna illi Ġesu illi fid-daqqa u l-ħin fejn għallu mur ħasel fil-menqa ta' Silwam. Dilli klu għajneħ bil-bittajn. U ma balli ħaselhom xi jara. Kien għamlu aħna. Jekk nidliklek għajnek bit-tajn, jattak infezzjoni. Mhux tiġi tara. Ma dar-raġel induna li kieku dar-raġel mhux minn Alla ma kienu kapaċi jagħmel xejn. Imma huwa mirakli, evidentament mirakli. Li ġraw fil-pubbliku, ġraw quddiem xhieda. X'jiġri fil-ċirkoli pentekostali u karizmatiċi, illi nisimgħu l-istejjer x'qed jiġri fl-Indonezja. Ħadd ibgħat naqsek il-bogħod biex nara l-miraklu, għamel wieħed quddiem issa. Jekk qed tikklejm li verament tagħmel mirakli. Alla sikwit isejjaħ lil min ħajrċievi miraklu biex jemmen, dika vera. Però l-fidi mhijiex kundizzjoni għal Alla kapaċi jagħmel il-miraklu. Il-mirakli jsiru skont ir-rieda sofrana tiegħu. Bil-fidi tagħna jew mingħajr il-fidi tagħna. Ġesu għamel mirakli fejn ma kienx hemm fidi u saħansitra fejn kien hemm anke l-inkredulità, fejn kien hemm nies opposti għalih. Ġesu għamel mirakli. Mill-banda l-oħra il-fejqan psikosomatiku tal-lum li naraw dan it-teatrini
ngħidulhom jiena, teatrini karizmatiċi, jirrakjedi bil-forsi l-fidi da parti tal-marit. Għaliex? Ma għax appuntu jekk inti m'għandekx il-mistennija illi l-ġih f'darek ħajaddilek, jew l-emigranja ħatgħaddilek. Qed tifhem? Qed tibqa' kif inti. Imma dal-affarijiet forsi ma tafux, dal-affarijiet isiru fost il-Buddisti, fost il-Hindu, fost il-Kattoliċi Rumani, Protestanti, Atej. Jekk jien influenzaj, kapaċi ninfluenzalek moħħok tant, inti kapaċi taqleb għall-aħjar. Dan huwa fatt. It-tobba ilhom nitalmu għadin illi ġieli morru pazjent, dal-pazjent jindunaw mill-istħarriġ li jagħmlu fuqu illi m'għandu xejn. Però qed iħoss lu ġieħ, tajjeb, jew qed iħoss dil-kundizzjoni. Ġieli għatuh pilloli folots. Pilloli illi attwalment mhumiex pilloli huma ftit zokkor. Placebo jgħidulu. Tajjeb? U sikwit dan il-pazjent ifiq mill-kondizzjoni tiegħu. Għaliex? Għax issa da jemmen illi din pillola li taħt tabib se tgħinu, u attwalment tgħinu, però ma tkun pillola xejn. Il-fejqan li qed isir illum, it-tapasi fejqan huwa tat-tip biss. Tat-tip. Differenza oħra bejn il-mirakli ta' Ġesu u l-mirakli tal-lum. Tal-lum bil-forsi jkun hemm kuntatt personali. Inti titmur fil-laqa, qed tifhem? U 99% il-fejjieq se jpoġġi jdeh fuqek u se tidħol f'din il-konfront, din il-laqa personali. Però Ġesu sikwit għamel mirakli mingħajr qatt ma mess nies u anke fejjaqhom mill-bogħod mingħajr qatt marhom. Pereżempju l-każ tal-ħakkiem Irjali li kellu lil-sir tiegħu kien qed imut dak kien għażiż għalih, tajjeb, u di rakkontata fi Ġwanni kapitlu 4. U Ġesu malli dan qallu ejja u fejqu, Ġesu qallu jekk ma tarawx miraklu eġubijiet b'xejn ma temmnu intom. Ġesu għaraf li dawn kienu nies li jridu bil-fors jaraw il-mirakli, dik il-craving fihom. U allura ċanfru Ġesu lil-dar raġel, għallu jekk ma tarawx miraklu eġubijiet b'xejn ma temmnu. U dak baqa' jappellallu ma ejja u fejqu. U Ġesu għallu mur il-qaddej tiegħek fih. U xi mar id-dar u ċċekkja l-ħin meta qaleb għall-aħjar, kien propjament il-ħin meta Ġesu qallu il-qaddej tiegħek fih. Ġesu fejn mill-bogħod, għalih faċli. M'hemmx fejn toħoloq dik l-atmosfera ta' mistennija. Dan huwa wkoll differenza enormi bejn x'ġara fil-Ministeru ta' Ġesu u x'ġara llum. Ukoll il-nies infejqa minn Ġesu ma rkadewx. Jekk xi ħadd fejqu mill-lama tiegħu dak baqa' jar. Ovvjament sakemm imbagħad miet il-mewta naturali tiegħu. Dinha xi ħaġa ovvja. Illum li jiġri huwa illi dak li jkun kellu din l-ġieħ ta' fid-dar tajjeb, iħossu tajjeb għal xi ġimgħa imbagħad jerġa' imur lura għal kondizzjoni ta' qabel. Xi ħaġa li tiġri sikwit għaliex għax ovvjament l-effett karizmatiku fuqek istamar. Tela. Nibdew nikkonkludi l-ħaw ngħidu l-hawnhekk ejjew ma nkunux imtsatsen. Din qatt ma nixba nirrepetija qabbel x'qed jiġri llum mal-kwalità ta' mirakli li għamel Ġesu Kristu. Hemm paragun? Laqgħa xejn! Laqgħa xejn m'hemm paragun. Il-claims huma stravaganti llum, però x'in tiġi biex taqsar ma ssib xejn. Dik l-ewwel ħaġa. Tieni, ejjew nkunu nies li nħobbu biżżejjed biex nikxfu l-qerq. Il-qerq tħallih x'għaddej bħalli kieku mhux xejn. Ikxfu. Ħobb il-proxmu tiegħek u għajdu mhix dik il-fidi Kristjana. Alla jridek tkun tniżżel l-eruq tiegħek fil-kelma mqazza tiegħu.
sira fil-Ġesu Kristu, intrabat miegħu, servi lilu. In-nies fl-aħħar mill-aħħar jeħtieġu l-Vanġelu mhux teatru. Illu qegħdin nippreżentawlhom teatru fejn imorru u ħajċabċbu u ħajkunu eċċitati u ħajisfnu u ħajkollhom din il-ħin imbierek ħansejħulu hekk, tajjeb, u ħajgawdu l-mużika. Kemm darba ġew nisawek jgħidu l-mużika tagħkom boring. Naħseb jiena qalbek mhux qiegħda sewwa malla, għax jekk inti tinduna x'qed inkantaw u l-verità sabiħa u biblika li qegħdin inkantaw fil-preżenza tagħna ma tgħidx hekk. Ma dawn l-infidili jiddomandaw il-mirakli, jriduhom il-mirakli. Bħalli kieku Alla ma kkonfermax kelmtu biżżejjed. Aħna da parti tagħna bħalma qal l-Apostlu Pawlu rridu nagħtuhom il-bluwa tal-predikazzjoni tas-salib. Dak li għandu bżonn il-bniedem. Hemm jinsab kollox. Fil-ewwel Korintin kapitlu 1 u vers 21, Pawlu qisu jissettja l-aġenda għal żmienu u l-żminijiet ta' wara sal-ġurnata tal-lum. Jgħid għax fl-erf talla d-dinja berfa ma rfitx l-Alla. Oġbu Alla jsalva lil dawk li jemnu bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-lut ridu miraklu, il-Griegi fitxu l-erf, kemm marfin l-imħabadħom għal-filosofija, imma aħna nxandru Kristu msallab li huwa tfixkil għall-lut, huwa skandlu għall-lut. U bluwa għal-Griegi, imma għal dawk li huwa msejħin. Ma nix għalfejn impressjonaw il-mos. ħanxandru l-Vanġelu kulħadd u għalli juħsib biex il-naċ inferxin tiegħu mad-dinja jiġborhom dak l-interess tagħna. Mhux li niddevertu lin-naċ lil-mos. Imma li nkunu kollaboraturi ma' Alla biex jiġbor il-poplu tiegħu li bħalissa jinsab inferrex mad-dinja. Għalhekk Ġesu miet. Moll fuq biex jiġbet lejh lill-poplu tiegħu. Għal dawk li huma sejħin sewlutu kemm Griegi, Kristu għal qawwa talla u l-erf talla x'għandek bżonn iżjed illum il-ġurnata. La darba l-Vanġelu autentikat, la darba Alla bil-mirakli li saru fi żmien Ġesu u l-apostli tiegħu. Iservu ta' konferma tal-verità li issa għandna fit-Testament il-ġdid. X'għandek bżonn iżjed? C.H. Spurgeon jgħidha sewwa. Il-Vanġelu li tant kellhom bżonn ma ridux. U l-mirakli Ġesu mhux dejjem għażel li jagħtihom, insistew fuqhom bil-ħerqa. Kollox bil-maqlub. Għal bidem mitluf ma jafx x'inhi l-prijorità, ma jafx x'inhu l-importanti għalih. U allura ma nix nippruvaw nakkomodaw lill-bniedem mitluf, imma aktarx il-mitluf irid jakkomoda ruħu għar-rieda talla. U r-rieda talla li hija din hija rieda talla. Illi intom temnu f'min bad. Għaliex għandi nemmen fih għax Alla rxox taħ mill-mewt. Għax Alla urih bil-mirakli li taħl biex jagħmel, mirakli autentikati, imniżla fl-Iskrittura għal ġenerazzjonijiet kollha illi ma jħallulna ebda dubju illi dan huwa ibn il-maħbub. Isimgħu lilu. Meta Ġesu rrakkonta l-istorja dwar Lazzru il-fqajjar, il-marradi, u s-Sinjur li dawn it-tnemmiet u wieħed mal-infern u ieħor kien maħud fi ħdan Abram mill-anġli. U s-Sinjur l-Abram għallu ibat il-Lazzru biex iwissihom li 5 ħuti biex ma jiġux huma wkoll f'dal-post tal-batija. Abram għallu għandhom il-Mosè u l-Profeti, għandhom il-kitbiet tal-Iskrittura, għandhom il-Bibja. Ħajsimgħu lilhom. Imma s-Sinjur għallu le, missier Abraham, iżda jekk xi ħadd mill-imwiet imur għandhom jintbu. Il-moħħ tal-wieħed mitluf irid is-sensazzjonali. Irrid li tidher dir-ruħ mid-dinja l-oħra.
Għax mbagħad hemmhekk vera allura hemm ħajja wara l-mewt u vera hemm ġudizzju u vera hemm Alla. U għallu jekk xi ħadd mill-imwiet mur għandhom jindmu, imma Abram għallu jekk ma jisimgħux lil Mose u l-profeti lanqas huma se jkunu persważi jekk xi ħadd jirxoxta mill-mewt. Huwa eħfef li temmen l-Iskrittura mqazza milli tara ruħ lura mill-mewt. Alla jridek li din hija kelmtu, din hija l-prova ta' kollox. Autentikata bil-profezziji imwettqa tagħha, profezziji numerużi li twettqu f'Ġesu Kristu. Hemm għandek tgħix, hemm għandek tankra r-ruħ tiegħek sabiex ta' bilħaq ma titkaxkarx mill-errur tant komuni li qed jinfiltra fil-knejjes ta' Kristu. Ejjew nieqfu sod, ejjew nkunu mwissija, ejjew it-tajb nsejħulu tajjeb. Temmen żgur li nemmen fil-mirakli. Il-mirakli talla nemmen fihom. U insebbaħ l-Alla għalihom. Il-Kristjan bil-fors jemmen fil-mirakli. L-inkarnazzjoni ta' Ġesu Kristu, kif Alla li ben sar bniedem. Miraklu stupend. Miraklu uniku. Kif Alla ħalaq kollox mix-xejn. Miraklu. Kif Ġesu għamel dak il-mirakli kollha, dak naċċettawhom. Ġesu imqajjem il-mewt. Ġesu li għati qajjem l-umanità kollha mill-mewt. Il-mirakli talla nemnuhom u nilqgħu. Ma tistax tkun Kristjan minn ma temmen fil-mirakolus. Imma Alla mhux qed jgħidlek kun mazzun u hemm f'kollox. Dik hija differenza kollha. Hawnhekk Mattew qed jgħidilna b'dan il-paragrafu ċkejken illi Ġesu huwa unikament il-Messija. Bil-mirakli tiegħu, bit-tagħlim tiegħu kien qiegħed jiġbor lejh dawn in-nies kollha. Jalla aħna wkoll insegwuh bi skop tajjeb. Insegwuh għall-glorja u s-sebt tiegħu.